Il-Gvern qed jinvesti kważi 2 miljun euro sabiex fix-xhur li ġejjin jissokta b'aktar tħawil ta' siġar u proġetti ta' forestazzjoni fl-ibliet u rħula Maltin. Għal dan il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri tal-baġit tas-sena d-dieħla. Il-Ministru Herrera qal li dan qed ikompli l-impenn tal-Gvern għat-tħaddir ta' pajjiżna li jinkludi wkoll aktar minn miljun euro fondi għal proġetti ta' tħaddir f'żoni urbani u investiment importanti ta' 2 miljun euro fit-tkabbir tal-Park Nazzjonali f'Taqali. Ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se tibda inizjattiva ta' tħaddir fiż-żoni industrijali. Għandna investiment sostanzjali fejn sa nibqgħu għaddejjin bit-tħawwil ta' ħafna siġar u nagħmlu proġetti ta' afforestazzjoni, mhux biss, proġetti ta' riħabilitazzjoni tal-widin tagħna, tal-kapital naturali tagħna, però enfasi wkoll dwar l-inħadru wkoll iż-żoni urbani. Dr. Herrera ta' elenku tal-35 miżura mħabbra fil-budget b'azzjonijiet diretti kontra l-impatt tat-tibdil fil-klima. Fost dawn, hemm id-data meta se titwaqqaf l-importazzjoni ta' vetturi bil-petrol u d-diesel u strateġija biex sal-2050 Malta ssir pajjiż nadif b'industriji li ma jniġsux u li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent. Il-Gvern se jdaħħal ukoll tariffi jorħos għal min jiċċarġa l-karozza elettrika id-dar u jkompli eżenta mit-taxxa tar-reġistrazzjoni lil min jixtri karozza elettrika jew ibrida. Fl-istess waqt, se jkompli joffri l-iskema tal-iskrappjar ta' vetturi qodma, dan fil-waqt li se jiżdiedu charging pillars għal vetturi elettriċi fit-toroq Maltin. Krejajna aġenzija ġdida biex tisibilna metodi ġodda kif aħna naħdmu bl-iskart, u nsibu metodi ġodda ta' alternattivi ta' kif ndisponu mill-skart, qed ninvestu f'makkinarju ġdid fil-WSF. L-idea hi li l-użu tal-landfill kemm jista' jkun jonqos u kemm jista' jkun l-iskart nużuh bħala riżorsa. Dan huwa l-kunċett tal-ekonomija ċirkolari. Is-Segretarju Parlamentari l-Indafa Pubblika Deo De Battista qal li l-Gvern se jinvesti aktar f'makkinarju modern biex inaddaf lil pajjiżna. Spjega wkoll li se titkompla l-għajnuna lill kunsilli lokali biex iżommu lil pajjiżna nadif u li se jiżdiedu l-ammonti ta' kameras biex jaqbdu lil min iħammeġ illegalment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.